Fuq Super One ma kellu ebda problema li jitkellem iżda net television donnu għandu problema. Dan kif id-Direttur Ġenerali tal-Kunsilli Lokali Emil Vassallo qed jibqa' jaħrab stedina li saritlu minn dan l-istazzjon sabiex iwieġeb domandi dwar dak li seħħ fil-Kunsill tal-Gargur wara li l-Labor ħata fil-poter f'dan il-Kunsill Lokali kontra r-rieda tan-nies. Ftit tal-jimilu d-Direttur Ġenerali tal-Kunsilli pparteċipa fi programm fuq il-Midja Laburista fejn tkellem bla problemi dwar il-Gargur u eżatt wara is-Sindku Laburista Mara Jameli ipproponietu sabiex jinvestiga l-finanzi tal-Kunsill Lokali. Bil-Partit Nazzjonalista insisti li l-Gvern irid ideffes idu f'din l-investigazzjoni minflok iħalli fidejn l-Awditur Ġenerali. Intant fil-laqgħa tal-ħamis li tmexxiet mis-Sindku il-ġdida tal-Gargur ħareġ evidenti kif inkisret il-liġi mill-istess Sindku illi fil-ġranet li għaddew tantajtet illi fil-Kunsill tal-Gargur kienet qed tinkiser il-liġi. Il-laqgħa li kienet ippreseduta mis-Sindku l-ġdid Mara Jameli kienet skedata għas-6:30 ta' filgħaxija. Iżda fil-fatt is-Sindku għażlet li tibdiha fis-6:07 minuti. Dan joħroġ biċ-ċar minn recording li Net News għandu f'idejh peress li l-kru tagħna kien preżenti. Il-liġi tal-Kunsilli Lokali tipprovdi li l-ġurnata u l-ħin tal-laqa m'għandhom jinbidlu għall-ebda raġuni. Tant illi il-liġi hija ċarissima. Id-data u l-ħin tal-laqa m'għandhom jinbidlu għall-ebda raġuni. Dan l-obbligu kien iddaħħal fost l-oħrajn sabiex ir-residenti u n-nies in ġenerali jkunu jistgħu jsegwu online jew jattendu għall-laqat. Imma jidher li għal Mara Jameli dan mhux importanti u qed tħossha li tista' tagħmel li trid.